Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, id-Dipartiment tat-Taxxi kompla jkabbar ir-rata ta' ġbir tiegħu b'12% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Dan hekk kif anke ir-rata fi ġbir tal-arretrati żdiedet b'20% fil-każ tal-individwi u 15% tan-negozji li fisser ma' 30 miljun euro iżjed minn dak li hu dovut lill-Istat. F'intervista ma' One News, il-Kummissarju tat-Taxxi Joseph Caruana spjega li minkejja li l-pajjiż ilu snin ma jintroduċi xi taxxa ġdida kemm għall-individwi kif ukoll għan-negozji, id-Dipartiment tat-Taxxi qed jisarraf il-ħidma tiegħu f'aktar riżultati pożittivi waqt it-taxpayer qed jifhem ukoll l-obbligi li għandu f'dan ir-rigward. Fil-fatt, il-Kummissarju Caruana spjega li tul dawn l-aħħar snin saret enfasi akbar fuq l-importanza tal-ġbir ta' taxxi fil-ħin allokat. Messaġġ li fi kliemu qiegħed jasal ferm aktar. Fil-verità, dal-messaġġ qed inwassluh u allura qegħdin aktar nersqu lejn in-numru ta' taxpayers illi infakruhom kemm biex jibgħatu tax return, kemm far-retrati jew pagamenti li ma jkunux ħallsu, sabiex bekk huwa l-importanti li jkunu compliant mal-obbligi tagħhom ma' kull obbligi tagħhom ma' dik li hija taxxa. U dak naħseb qed iġib riżultati pożittivi. Min informazzjoni li kiseb One News, jirriżulta li d-Dipartiment tat-Taxxi qed jara iżjed persuni li mhux biss iħallsu dak li dovut kurrenti fil-ħin imma wkoll dawk it-taxxi li jkunu blura jew kif huma magħrufin aħjar bħala arretrati. Fil-każ tal-arretrati, Caruana spjega li l-ħlas dovut qed isir kemm b'mod sħiħ kif ukoll permezz ta' programm speċifiku għal pagamenti regolari. Għandek ammont ta' nies li qegħdin ħalsu fil-ħin kif qed hemm 90%, kif ukoll għandek nies taxpayers li qegħdin iħallsu wkoll arretrati. Fil-fatt nieħu pjaċir li fuq is-sena l-oħra arretrati daħħalna aktar minn 30 miljun. Allora dawk huma minn programmi li ovvjament biex iħallsu dawk li da kollu ġej ovvjament minn titjib li għamilna ġas sistemi. Quddiem dan kollu, il-Kummissarju tat-Taxxi semma wkoll iż-żieda fil-persentaġġi tar-rata ta' dawk li huma konformi mal-ħasijiet tagħhom. Dawn huma riżultati inkoraġġanti fil-verità jekk wieħed jara il-compliance rate tat-tax return tal-individwi, wieħed għandu pjaċir ħabbar illi dika kabbarnija minn 70% għal 90% u dik hija l-ewwel darba. Jekk nieħdu il-compliance rate tal-kumpaniji li għalkemm kien ftit waħda baxxa taħt l-40%, illum qed nitkellmu li resqet lejn il-65% allura wieħed taħares lem. Jekk tieħu tara r-revenue f'dawn l-aħħar 6 xhur, wieħed jara illi f'dawn 6 xhur għandna tkabbir ta' 12% overall fit-taxxi kollha.